Gesù, le tue latalina, ritecumbini zampana. O Gesù tie, affrinna nobitna, harisna minnart all'infern, hulgenna l'erbih kolla, specialment dawk l'aktrandum son tal-nina tiek. Nazbu fil-ħames misteru, meta sidna Gesù Kristu waqqaf l-Eukaristija, it-tifkira tal-misteru tal-ajt. Meta Ġesù waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija, fl-istess ħin waqqaf is-sagrament tas-saċerdozju. Fil-messaġġ tal-15 ta' Lulju 2009, is-Sinjura ħeġġitna biex nitolbu għas-saċerdoti. Itolbu b'mod speċjali f'din is-sena li ddedikawha għas-saċerdoti, ħalli jkunu vokazzjonijiet għal-saċerdoti u patrijiet. Itolbu ħafna l-jom, għamlu sawm, penitenza u sagrifiċċji. Huma għandhom bżonn it-talb tagħkom u intom għandkom bżonnhom uliedi. Kunu maqudin fit-talb magħhom. Ave, ave, ave. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun rotetint fis-semek da fl-art. Mislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miak, birkinti fost n-nisa, birk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirk inti fost n-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirk inti fost n-nisa, imbirk il-frott ta' ġuftijak ġesu. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miak, imbirka inti fost n-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben, u lill-Spiritu Santo. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, ex pes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in agra primarum vale.
Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek ta' fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Ad-dixxerniment fil-Knisja mill-Isqfijiet tagħna Pawlu u Mario. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-misrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-snin. Għatihom u mulej il-misrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-snin. Għatihom u mulej il-misrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-snin. Sultana tal-Paċi. Sultana tal-Familja. Sultana tal-Rosarju Mqaddis. Thank you.